X'ngħidlux. Wara dak il-porċerella fuq meta qabad titfaċċaw meta ġejt Londra, ħi ma nafx. Kellimtu minn dakinhar. Iġri Neħles huwa produzzjoni ta' staġun Teatru Malti u huwa dram miktub minn Marta Vella. Bażikament jitratta l-istorja ta' din il-familja li hemm l-omm, il-missier u żewġ titfal, żewġ tfajliet u l-encounter tagħhom bażikament mal-abort u kif bażikament esperjenza waħda tifforma l-esperjenza ta' dil-familja u l-istorja ta' dil-familja as we go. Huwa mill-pudding now. Issa hekk Suġġett topiku li l-poplu jidher li għadu maqsum dwaru, l-abort. Dan is-suġġett qed jitqajjem u jiġi interpretat bil-produzzjoni Iġri Neħles, produzzjoni ta' staġun Teatru Malti u Teatru Manuel li se tittella bejn il-25 u s-27 ta' Novembru. Però waħda mill-affarijiet li affaxxinatni fih dan l-iskript meta ġie f'idejja kienet il-fatt li fil-verità la jxaqleb fuq naħa u laqas jxaqleb fuq oħra, hemm diskussjonijiet, jiġifieri hemm karattri li jaħsbuha min jaħseb mod u min jaħseb ieħor. Mhux se ngħid favur jew kontra, jiġifieri hija l-ħsieb fl-aħħar mill-aħħar kif wieħed jaħsibha jew waħda taħsibha. Ġejt dar waħdi ma għandix flimkien jew hekk. Affolja, dik għaliex. Hemmhekk forsi ħadd ħafna ċiżja Jiena meta nkun qed nidderiġi jew ħanagħmel xi ħaġa dejjem nipprova nfittex l-emotional journey nsejħula. So dejjem nipprova nfittex xi ħaġa li kieku jiena ħammur nara bħala udjenza għandek isu vjaġġ emozjonali ta' ħajkun hemm it-tluħ, ħajkun hemm l-inżul, ħanifirħu, ħanibku. So u bil-mod il-mod dak il-vjaġġ jagħmel storja, jiġifieri kif fil-fatt sibt. Ġranet sħaħ waħdi mat-tarbija. Xu, ovvja ħajbqa' jaħdem hu. Jmur il-garax, jiġru xi seba' ta' flaxija. Qegħdin interpreta l-parti ta' Ruth. Ruth hija tfajla ta' 23 sena, għadha kemm gradwat, dieħla fil-ħajja naqra iżjed matura, fid-dinja tax-xogħol, però mill-ħajja personali tagħha għaddejja minn żmien pjuttost diffiċli. Xejjeb minn fuq għamilt pudina anke. Għamilt pudina Biex ninterpreta l-parti ta' Ruth hemm ħafna xeni heavy li jirrikjedu ħafna emozzjoni, ħafna konċentrazzjoni, però qegħdin każ tajjeb ħafna naħseb u sibt ħafna support f'daw iċ-ċertu xeni mingħand l-atturi li nkun qed naqsam il-palk magħhom dak il-ħin, però naħseb li hemm bilanċ tajjeb u l-istorja li kemm qed titratta dan is-suġġett li huwa pjuttost serju fiha wkoll mumenti ħelwin bej Ruth u missiera, pereżempju mumenti sbieħ tal-familja. Trid tkun fiha l-ħaġa u titgħaddi mill-esperjenza biex attwalment tgħid eħe naqbel jew eħe ma naqbilx pereżempju. Tinstema serja l-biċċa. Nispera li ma ġara xejn bejnietkom. Fil-fatt dak li qed jippreżentalna dan id-dram qed jirrakkonta l-istorja through dawn il-karattri li hemm ġo fiha u mhux se jgħidlek isma' dan tajjeb jew dan ħażin, qed ngħidu l-istorja u ħanħallu f'idejn l-udjenza mbagħad biex jaslu għal konklużjonijiet tagħhom u fl-istess ħin jiffaċilita konverzazzjoni bejn kull min jiġi jarah hekk jista' jkun, għax ovvjament peress li s-suġġettu dak li hu hawn bżonn ta' konverzazzjoni ċivili fuqu. Ruth! Hawn xi pulizija tistaqsu għalik. Dan teatru dwarek.